Dak li għal raġel ta' 53 sena kellu jkun jum ta' xogħol fit tmiem il-ġimgħa inbidel fi traġedja. Traġedja li ħażditlu ħajtu kiesaħ u biret. Carmel Falzon minn Ħażabbar kien qed jaħdem f'barriera magħrufa bħala tatlata li tinsab fil-limiti tar-Rabat. Kollox jindika li ftit qabel it-tlieta ta' wara nofsinhar ir-raġel kien qed jaħdem b'gaffa meta l xi raġuni din spiċċat inqalbet fadira ta' il-mawtajn. Meta persuni li kienu fil-post intebħu b'dan sejħu minnu fih lis-servizzi tal-emerġenza. Fi ftit minuti fuq il-post waslu l-pulizija, l-ambulanza u membri mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili. Minħabba l-ammont ta' tajn li spiċċat fih il-gaffa, l-operazzjoni kienet waħda diffiċli. Blajnuna ta' ħaddiema tal-istess barriera bdew jittellaw l-ilma tajn u żrar biex hekk ir-raġel seta' jittella minn ġottajn. Kienu minuti ta' tensjoni għal persuni li segwew din l-operazzjoni u għalkemm l-affarijiet deru koroħ mill-bidu hija tama l-aħħar li tmut, kif il-fatt ġara ftit wara l-4:30 meta r-raġel ittella mejjed. Il-pulizija għaddejja bl-investigazzjoni tagħha dwar x'kienet il-kawża ta' dan l-inċident filwaqt li l-ewwel indikazzjonijiet juru li l-kawża tal-mewt tar-raġel kienet li faga. Bil-każ kienet infurmata wkoll il-Maġistrat tal-Assa Audrey Demicoli li ordnat li ssir inkjesta u ħatret diversi esperti sabiex jassistuha.